Il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri qal li Għawdex qed jinbidel f'mutur ekonomiku bil-qat jonqos għal livelli rekord. F'indirizz parlamentari f'dibattitu dwar l-estimi finanzjarja l-Ministeru innota li għal-kuntrarju ta' qabel illum Għawdex jinsab miftuħ is-sena kollha. Għal waqt li l-impjiegi fiċ-ċivil f'Għawdex ikopru 3900 persuna fosthom fis-settur tas-saħħa u fl-edukazzjoni, is-settur privat kompla jkabbar l-impjiegi bżieda ta' 6400 impjegat biex illum 11,600 ħaddiem jaħdmu mal-privat f'Għawdex. U għalli kontrarjament għal dak li qal il-kellim tal-oppożizzjoni, il-Gvern qed jalloka 93 miljun euro għal Għawdex, żieda ta' 10% meta mqabbel mal-aħħar budget u żieda ta' 180% meta mqabbel mal-aħħar budget ta' Gvern Nazzjonalista. ċaħat li din iż-żieda hija attribwita l-awtorità tal-ippjanar għax sostna li l-Gvern ma jollokax flus għalija għax hija indipendenti finanzjarjament. Elenka numru ta' proġetti li saru jew qed isiru fosthom iċ-ċentru sportiv u akwatiku fir-Rabat. Dwar dan il-Ministru qal li dan inbena fuq 5000 metru kwadru ta' art, se jinkludi pixxina ta' daqs olimpiku u se jservi għal posta taħriġ għall-atleti Maltin u internazzjonali. Għalli kellu jkun Gvern Laburista li wettaq dan il-proġett minkejja li l-Partit Nazzjonalista wedu fl-2008 u ma wettqux. Temm jinnota li bejn Lulju u Settembru li għadda għaddew ma' 2 miljun passiġġier lejn Għawdex fil-waqt li fl-ewwel kwart tas-sena żdiedu b'44% turisti barranin lejn Għawdex. Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech akkuża lill gvern li bl-aħħar episodju li jitratta l-konsulenza lil Mart il-Ministru Clayton Bartolo qed juri li qed jitmejjel bin-nies. Huwa sostna li l-poplu kollu huwa ddisgustat bl-aħħar żviluppi ta' Mart il-Ministru għat-Turiżmu li tħallset 70,000 euro u li qal li ma resqitx lejn il-Ministeru ta' Għawdex. Staqsa fiex kienet konsulent Mart il-Ministru jekkux fuq it-toroq f'Għawdex jew jekkux biex jinfetaħ proġett sportiv f'Għawdex li qal li suppost miftuħ. Staqsa jekkux kienet qed issib vapur diċenti għal bejn il-Gżejjer. Dr. Grech qal li Mart il-Ministru ma kellha ebda kompetenza u kwalifika biex tokkupa il-kariga ta' konsulent. Akkuża lill ministru Clint Camilleri li jew qed jikdeb meta jgħid li ma kienx jaf b'din il-konsulenza jew ma jaf x'inhu għaddej fil-Ministeru. Għal il-Prim Ministru Robert Abela baqa' jġib ruħu bl-istess mod arroganti u intimidatorju minkejja li f'Ġunju li għadda qal li fehem il-messaġġ tal-poplu, fl-istess waqt qal li l-membri tal-Gvern baqgħu jitħanżru. Il-kellim tal-Oppożizzjoni għal Għawdex Alex Borg qal li mu vera xejn li l-Gvern żied il-budget għal Għawdex u li l-Ministeru se jieħu aktar flus sempliċiment għax issa jinkorpora wkoll l-ippjanar. Akkuża li l-Gvern li qed inaqqas b'5 miljun euro in-nefqa kapitali inkluż fuq it-toroq li qal li qatt ma kienu fl-istat ħażin tal-lum. Elenka wkoll proġett li qal li l-Gvern ilu jwiegħed u li ma wettaqx fosthom dak ta' binja ġdida tal-qorti u mużew.